Wara 4 ijiem li d-deputat Franco De Bono svela f'intervista li uffiċjal tal-PBS kien preżenti għal laqgħa bejn u bejn il-Prim Ministru Lorenz Gonzi, l-uffiċċju tal-Prim Ministru u l-PBS jiksru s-silenzju. Kien il-kap eżekuttiv tal-PBS Anton Attart il-persuna li rrefera li għad-deputat Franco De Bono. Mistoqsi minn One News Anton Attart qal li qed jiġħad kategorikament li qatt tagħmilha ta' medjatura l-Prim Ministru. Iżda fl-istess weġiba l-email li batlu One News Anton Attart ikkonferma li anke meta kien qed jokkupa din il-kariga fil-PBS akkumpanja lil Franco De Bono ant il-Prim Ministru. Il-kap eżekuttiv tal-PBS fl-email qal hekk. Meta kont il-PBS talabni wkoll biex nakkumpanjah f'laqgħa mal-Prim Ministru. Jien dejjem imxejt miegħu ta' ħabib u entu, huwa kien ikun persistenti ħafna fit-talbiet tiegħu. U dan il-fatt kien jurini kemm kien importanti għalih li ngħinu. It-tweġiba ta' Anton Attart waslet f'One News il-ġimgħa fis-7:16 minuta. 21 minuta wara tasal ir-risposta mill-uffiċċju tal-Prim Ministru li fiha kellima Lorenz Gonzi għalhekk. Din ma kienx laqgħa ta' medjazzjoni. U għalhekk il-konklużjoni tiegħek li kien hemm medjaturi żbaljata. Dr. De Bono li jaf l-Sur Anton Attart u kien f'kuntatt miegħu talbu li jkun preżenti għall-laqgħa. Fil-laqgħa li għaliha kien hemm preżenti l-kap eżekuttiv tal-PBS Anton Attart, Lorenz Gonzi qal lil Franco De Bono li ma kienx qed jattakka l-Labor biżżejjed. Jiena f'waħda mill-laqgħat li kellim mal-Prim Ministru. Tajjeb kien hemm uffiċjal tal-PBS preżenti meta l-Prim Ministru qal li m'intix tattakka l-Labor biżżejjed. Kontatta di, però l-immaġġ li kien hemm uffiċjal għoli tal-PBS preżenti għal dik il-laqgħa. Sissa, il-PBS baqgħet tinjora talba l-spjegazzjoni dwar jekk Anton Attart kellux il-permess tal-bord tad-diretturi biex ikun jista' jattendi din il-laqgħa u jiddiskuti din l-istrateġija partiġjana li tikser kull regola ta' imparzjalità li suppost tiġi segwita mill-impjegati tal-Istazzjon Nazzjonali.